George Oliver Xkembri ta' 55 sena minn Birzebbuġa u Donald Camilleri ta' 42 sena minn Ħaltarxin ġew ikkundannati 5 snin u nofs ħabs sospiżi għal 4 snin u multa ta' 140,000 euro bejniethom wara li wieġbu ħatja li 7 snin ilu ifrodaw lil Transport Malta, dak iż-żmien l-Awtorità tat-Trasport aktar minn €9 miljun. Fil-qorti ħareġ li ż-żewġ tirġiel raddu l-ammont li frodaw lill-awtorità fl-aħħar ta' Awwissu li għadda. U ma nstabu ħatja wkoll li xaħmu lil Perit Gordon Zammit li kien impjegat mal-awtorità. Il-każ imur lura bejn Jannar tal-2010 u Diċembru tal-2011. Fil-qorti ħareġ li s-Sur Xkembri, direttur fil-kumpanija Alfred Xkembri & Sons, u s-Sur Camilleri, l-iskrivan tal-kumpanija tal-bini tat-toroq, kienu ħadmu skema ta' frodi ta' aktar minn €9 miljun bil-kompliċità tal-Perit fl-Awtorità tat-Trasport. L-ekspettur tal-Pulizija Angelo Gaffa u Fabian Fleri kienu żvelaw fil-qorti kif fost l-oħrajn triq f'ħażabbar li għalija l-kumpanija Alfred Xkembri & Sons għamlet stima ta' €50,000 spiċċa d-daħlet tagħha aktar mid-doppju bid-differenza tmur fil-but tal-Perit u l-kumpanija. Fl-investigazzjoni tal-Pulizija rriżulta wkoll li f'24 stima li ħarġu mill-kumpaniji tal-bini tat-toroq kien hemm diskrepanza ta' aktar minn €9 miljun. Iż-żewġ tirġiel kienu ammettew mal-Pulizija li l-Perit Zammit kien ħajjarhom biex jidħlu f'din l-iskema ta' frodi billi wara li jinħarġu l-istimi il-Perit iżid l-ispejjeż tax-xogħlijiet tat-toroq u d-differenza tinqasam bejnu u l-kumpanija. Il-każ beda jiġi investigat mill-Pulizija wara li fl-2011 l-Ispettur Fabian Fleri rċieva informazzjoni b'mod konfidenzjali. Fil-qorti ngħatu wkoll li ħafna mit-toroq involuti kienu saru f'ħażabbar u f'Witelajn. Fid-deċiżjoni tiegħu il-Maġistrat Joe Mifsud qal li l-korruzzjoni f'kull aspett tal-attività umana mhux biss hija mezz pulit biex wieħed jisraq, imma tista' tkun ukoll arma omiċidjali għax l-inġustizzja tista' tkun tant gravi li hemm min jeqpa' taħta. Qal li meta xi ħadd jikseb bid-dnewwa xi ħaġa li mhix tiegħu ifisser li jkun qed jaħtafa minn idejn ħaddieħor li tkun tmissu bidritt. Sostna li min bla kuxjenza jinżel fil-ħama tal-korruzzjoni mhux biss ikun qed jistana inġustament imma jkun rikeb fuq dar ħaddieħor. Sostna li hija ħasra li llum ftit għadna nisimgħu li min jisraq għandu dmir li jrott dak li jkun seraq. Fid-deċiżjoni tagħha, il-qorti barra l-pjena li imponit fuq l-akkużati qiset ukoll li d-dannu li ġarbet l-Awtorità tat-Trasport tħallas lura f'Awwissu li għadda. Il-qorti ordnat ukoll li l-imputati jħallsu somma ta' aktar minn €5,000 fi spejjeż tal-qorti u ordnat ukoll l-interdizzjoni ġenerali b'mod permanenti.